Illum nagħmlu tifkiri ta' San Ġwan Damasċenu, saċerdot u dottur tal-Knisja. San Ġwan Damasċenu twieled fi żmien diffiċli ħafna l-Knisja. L-armati tar-reliġjoni ġdida tal-Iżlam bħala mewġa fuq oħra kienu qed ikaxkru magħhom l-artijiet insara tal-Arbija, l-Eġittu u s-Sirja. Meta twieled il-belt nisranija ta' Damasku kienet diġà taħt it-tmexxija tas-Sultan Mislem. Il-ġenituri insara ta' Ġwanni rabbew lilu u lilħuh fil-fidi Kattolika. Meta kiber daħal bħal missieru fiċ-ċivil, iżda meta l-kalif ridu jsir Mislem bħalu, Ġwanni prefera jħalli s-Sirja u rtira eżiljat monasteru tal-Eremiti tejn Ġerusalemm. L-Isqof ta' Ġerusalemm li kien jaf bl-erf ta' Ġwan ta' Damasku sejjaħlu mill-eremitaġġ biex joħroġ fid-dinja ħalli jiddefendi l-Knisja fit-tiġrib kbir li kienet għaddejja minnu. Għalhekk ordna saċerdot u bagħtu biex bil-kelma u l-ktiba jiddefendi l-vertajiet insara u hekk San Ġwan Damaxxanu sar jaf fi żmienu l-aktar kampjun intellettwali tal-verità u tal-inkarnazzjoni, tal-verità tar-reliġjoni Nisranija, tal-verità dwar il-qima li tixraq l-ixbijat ta' Kristu l-qaddisin. San Ġwan Damaxxanu miet f'età kbira ta' 100 sena, ħalla warah bosta kitbiet u valuri intellettwali u teoloġiku kbir. Ħalla warah ukoll eżempju ta' raġel umli u mimli mħabba l-Knisja. Ejja nitolbu mal-Knisja kollha biex bl-interċessjoni ta' San Ġwan Damaxxanu il-fidi vera tkun dejjem id-dar u l-qawwa tagħna.